Il-Ministru għal-Għawdex Clint Camilleri ħabbar li wara s-suċċess li kiseb sena wara l-oħra se jerġa' jsir il-Levant Music Festival. Dan il-festival tant mistenni se jsir fit-13 ta' Settembru fil-Pjazza tax-Xewkija, mit-8 ta' filgħaxija sa nofs il-lejl. Waqt dan il-festival wieħed se jkun jista' jgawdi l-mużika ta' The Big Band Brothers u Jolene Samhan, fostat ta' kantanti oħra stabbiliti li żgur se joffru lejla indimentikabli ta' mużika u divertiment. Il-Ministru Clint Camilleri qal li dan il-festival u ċelebrazzjoni tal-mużika, tal-kultura u tat-talent lokali li sar parti integrali mill-kalendarju kulturali u turistiku ta' Għawdex. Għal darbohra se jittella il-Music Festival Levant, id-darba se jsir propju hawnhekk ġewwa il-Pjazza tax-Xewkija, festival huwa popolari immens u li jattira wkoll leh diversi turisti u anke Maltin ġewwa dil-Gżira, festival li propju qed isir b'kollaborazzjoni mal-Ministeru għal-Għawdex, il-Kunsill Lokali tax-Xewkija, kif ukoll laqdiet kollha li huma involuti propju għall-festa tal-istess raħal. Għaldaqstant inħeġġeġ il kulħadd sabiex jerġa' jagħmel anzi appuntament sabiex jiġi hawnhekk u jgawda dan l-ispettaklu ta' mużika. Il-Ministru Camilleri irringrazzja lil daw kollha involuti fl-organizzazzjoni, lid-Direttorat tal-Wirt Kulturali fih dan il-Ministeru għal-Għawdex u l-Ippjanar, lill-Kunsill Lokali, l-Għaqdiet tal-Festa u l-volontiera li kull sena jaħdmu bla għeda biex dan l-avveniment ikun wieħed ta' suċċess. Preżenti għal din il-konferenza kien hemm ukoll is-Sindku tax-Xewkija Simona Refalo li ħeġġet lil kulħadd sabiex jattendi għal dan il-festival uniku fix-Xewkija. Huwa ta' privileġġ għalina li din is-sena ser nerġgħu norganizzaw edizzjoni oħra tal-Levant ġewwa x-Xewkija, però din is-sena din l-attività ser issir propju ġewwa l-pjazza tagħna. U kien għalhekk li aħna flimkien mal-Ministeru għal-Għawdex u l-Ippjanar iddeċidejna li nagħtu kontribut iktar mis-soltu sabiex nagħtukom sensiela ta' avvenimenti mill-isbaħ, mimlija mużika u atmosfera mill-isbaħ. U għalhekk minn hawnhekk nixtieq nistedinkom sabiex tingħaqdu magħna.